Morru iġru warajh għax tani daqqa ta' sikkina. Dawn kienu l-ewwel kliem li issa l-imprenditur magħruf Hugo Ketkuti ta' 51 sena minn San Ġiljan malli qala żewġ daqqiet ta' sikkina minant Bojan Xmelik, raġel Serb ta' 35 sena li nżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati bl-attentat ta' qtil. Kien hawnhekk għal ħabta tal-10:30 tal-ġimgħa filgħaxija meta s-sur Hugo Ketkuti, imprenditur rinomat Malti, magħruf fuq kollox għat-tmexxija tiegħu f'diversi stabbilimenti u lukandi ġewwa Paċeville, kien attakkat b'sikkina kbira madwar 8 pulsieri b'riżultat li beda jitlef ħafna demm. Il-każ irrapportat b'mod esklusiv matul il-lejl minn one.com.mt seħħ waqt okkażjoni ta' ftuħ ta' stabbiliment ġdid tas-sur Ketkuti li jinsab fi triq Santa Rita. Dak il-ħin l-imprenditur flimkien ma' qrabatu kien qed idur mal-mistednin. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-Pulizija qalu li għal din l-inawgurazzjoni kien hemm preżenti s-Serb li kien liebes polit biqmis blu u kappell isfar. Qalu li jekk kif lemaħ lil Ketkuti sejjaħlu sabiex imur ħdieħ. Is-sur Ketkuti li huwa magħruf għal kariżma li għandu u li jkompli ma' kulħadd mar ħdejn l-aggressur fejn dan tal-aħħar allegatament sellimlu b'tannieqa u b'tebatajn nifdu b'żewġ daqqiet ta' sikkina fl-istonku tiegħu. Mad-daqqiet Hugo Ketkuti li dak il-ħin kien għadu f'sensieħ b'tonqoli qalli l-uħuħ Isaac u lill-uffiċjali tas-sigurtà personali tiegħu biex imorru jiġru wara l-aggressur għax kien qala daqqa ta' sikkina. Kemm Isaac Ketkuti kif ukoll l-uffiċjal tas-sigurtà marru jiġru wara l-aggressur madankollu huwa rnexxielu jiżgiċċalhom minn taħt idejhom. Rapporti minn one.com.mt jispjegaw kif dawk qrib tas-sur Ketkuti ma stennewx ambulanza iżda ħaduh b'ħeffa l-isptar. Sorsi qrib il-korp tal-Pulizija spjegaw kif dan seta' kien fundamentali għaliex il-kundizzjoni tas-sur Ketkuti setet tigrava. L-aggressur intlemaħ għall-ewwel darba fit-tela tal-Balluta fejn minn hemm ħarab jiġri taslima. Kien hemm ħin fejn żgiċċa lill-Pulizija fl-inħawi tal-Exiles madonkollu huwa ntlemaħ fit-triq Sant Elena f'Taslima qrib il-Lazy Corner. Dan hekk kif baqa' liebes bl-istess ħwejjeġ u kappell li kien liebes malli seħħ il-każ. L-arrest ma kienx wieħed faċli hekk kif l-aggressur ma kkoperax mal-Pulizija u saħansitra aggredihom u anke kkawżalhom ġrieħ ħfief. Kien għalhekk li l-Pulizija kellhom jużaw tasers sabiex jikkontrollawh u jrażnuh. Dan l-apparat kellu jintuża fuqu għal darbtejn għax mal-ewwel taser is-Serb li għandu statura kbira irnexxielu jeqilgħu minn fuqu u kien għalhekk il-Pulizija reġgħet għamlet tentattiv ieħor li rnexxa. Waqt it-tfittxija li saret fuq l-aggressur, il-Pulizija sabet biss ċwievet kif ukoll pocket li fih kellu merfuha s-sikkina bil-manku iswed li allegatament intużat fuq Ketkuti. Is-Serb ittieħed id-depow tal-Furjana wara li ddaħħal l-isptar għal xi ġrieħi li kellu. Warsijat ta' interrogazzjoni li matulhom ma lissinx kelma waħda huwa tersaq il-qorti mhix li b'attentat ta' qtil ta' Ketkuti u li ma wabdix l-istruzzjonijiet tal-Pulizija. Huwa derdiħ il-qorti li jibes ġagaga bajda pass kajman u eskortat minn bosta uffiċjali tal-Pulizija. Quddiem il-Maġistrat Neville Camilleri, l-akkużat reġa' nfommu midbuq bl-avukat Ismael Bsajla jgħid li l-akkużat mhuwiex ħati għall-akkużi kontrih waqt li ma saritx talba għal ħelsien mill-arrest. Għas-sur Hugo Ketkuti der l-avukat Dr. Joseph Gielio bħala parte ċivili. Intant sigħat wara li ġie operat ħu l-vittma Isaac Ketkuti għal fuq il-midji soċjali li l-għar għal-ħuħ kien għadda u minkejja li kien għadu qiegħed jinżamm fit-taqsima tal-kura intensiva f'Mater Dei, il-kundizzjoni tiegħu ġiet infissra bħala stabbli.